L-elezzjoni ġenerali u d-distak qawwi bejn iż-żewġ partiti fisser bidli kbar fil-Partit Nazzjonalista. Iżda minkejja riżultat pożittiv, anke l-Partit Laburista iġġedded. Simon Busuttil fil-5 ta' Ġunju flimkien mal-Viċi Kapijiet tiegħu Mario De Marco u Beppe Fenekadami ħabbar li ser jirriżenja. Iżda kontra għal kif wieħed forsi stenna, Busuttil bħala kap caretaker baqa' jinsisti li jżomm is-siġġu parlamentari. Meta ma tibqax caretaker, kap caretaker se żommu s-siġġu u tirriżenja kif talbek Mario Galli. Ħdiġa wieġeb li jasser nibqa' membru tal-Parlament. Sa dan it-tant il-ġirja għall-kap dit-intensifika b'diversi osservaturi jgħidu li m'hemm ħadd ta' stoffa biex ikun kap ta' oppożizzjoni. Il-kontestanti kienu Adrian D'Elia, Chris Sajt, Frank Portelli u Alex Perici Kalaxxone. Tlieta mill-kontestanti lanqas biss kienu membri parlamentari, jiġifieri f'eventwalità li xi ħadd minnhom ikun elett kap tal-oppożizzjoni, kif fil-fatt ġara, membru parlamentari elett li tiċedi s-siġġu parlamentari. Kienet kampanja fejn il-Partit Nazzjonalista litteralment imploda. Bil-blogger Defni Caruana Galizja daret kontra Adrian D'Elia. Għeddet li jekk jitlaw kap tal-oppożizzjoni kienet ser tattakka lill-Partit Nazzjonalista bla qiegħda. L-istess jekk mhux aktar minn kif kienet ilha tagħmel lill-Partit Laburista u nisu qraba ta' dawk kollha li b'xi mod jappoġġjaw lill-Partit Laburista. Caruana Galizja attakkat lil D'Elia li kien involut f'ħasil ta' flus li ġejjin mill-prostituzzjoni, li kien involut fit-traffikar ta' droga u li għandu ammonti kbar ta' dejn li kien impossibbli li jħallas. Ġie żvelat ukoll li D'Elia kellu ma' 86,000 taxxa li kienu għadhom dovuti. Defni Caruana Galizja attakkat ukoll lin-nies li ċirkondaw lil D'Elia, nies magħrufa sew mal-Pulizija. Esponiet lin-nies ta' D'Elia li kienu qed jgħidduha darba minnhom sa sitra fis-satejn u 13-il minuta ta' filgħodu. Jgħidula li issa spiċċat u rest in peace. Esponiet ukoll WhatsApp group li fih hemm dik li hija issa l-President tal-Partit Nazzjonalista, Christy De Bono, u l-eks assistent ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li ċed eventwalment is-siġġu lil D'Elia, Jean-Pierre De Bono. F'dan il-WhatsApp group kien hemm kliem bħal innifidlek sallet f'nofs tal-lejl. U hemm bżonn li niddistruġġu lil din il-mara inkella tiddistruġġina jien. Adrian D'Elia rribatta u fl-istil tal-lingwaġġ tiegħu wera li kien ippanikjat. Sejħilha biċċa blogger giddieba miskina viljakka, abbuż kontra d-demokrazija, abbuż kontra l-espressjoni ħiesa, tgħeddet lin-nies tuża l-vjolenza psikoloġika u taqla' il-qlajiet. U għax persuna waħda biss, biskop premeditat. Illi għal darb'oħra tiddetta l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista tieħu f'idea il-proċess elettorali sħiħ u tibqa' sikta il-Kummissjoni Elettorali. Borġo Lovir, it-tifel tal-Mifki, Giorgio Borġo Lovir. Jibgħat messaġġ ta' solidarjetà lili u l-mara tiegħi. Jikteb pubblikament illi dan huwa l-unika ċans li nsalvaw il-partit ta' missieru. U biċċa blogger tikteb li dan mhuwiex nazzjonali. Mela int nazzjonalista! Mela minnu nazzjonalist! Minkejja dan kollu wara kampanja diviżiva D'Elia ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista wara li kiseb ftit aktar minn 52% tal-voti. Iżda 8,000 tesserat ma ħadux sehem f'din l-elezzjoni. Il-ġurnata mill-logħod waturiku b'Simon Busuttil li baqa' membru parlamentari kien hemm problema biex D'Elia jkun jista' jsir kap tal-Oppożizzjoni permezz tas-siġġu fil-Parlament. Kien hemm diversi membri parlamentari li ma ddejqux imorru kontra l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista u ma jċedux is-siġġu tagħhom. Apparti minn hekk kien hemm problema oħra. D'Elia rid jagħmel il-kalkoli sew għax Marlene Farrugia f'isem il-Partit Demokratiku iddikjarat li f'każ ta' by-election il-kandidati tal-PD ser jikkontestaw l-elezzjonijiet. Biex nissolva din is-sitwazzjoni D'Elia kellu jitlef wieħed mill-ftit alleati tiegħu fil-Parlament, lil Jean-Pierre De Bono. Fil-5 ta' Ottubru D'Elia nħatar membru parlamentari u eventwalment kap tal-Oppożizzjoni. Għal-ħatra ta' D'Elia fil-Parlament attendew biss nofs il-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista.
Issa fl-aħħar li kienet spiċċat is-saga tas-siġġu parlamentari kien imislim bidlu l-viċi kapijiet u l-President tal-Kunsill Ġenerali. B'marġini baxx fuq ċensukalja Kristi De Bono nħatret President tal-Kunsill Ġenerali. Għall-karika ta' viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament ikkontestaw id-deputati David Agius u Edwin Vassallo. Għall-karika ta' viċi kap għall-affarijiet tal-partit ikkontestaw id-deputati Robert Arrigo u Tony Bezzina. Fit 18 ta' Novembru David Agius u Robert Arrigo ħadu post Mario De Marco u Beppe Fenekadami. Zek wieħed kien jobsor li issa l-kariki prinċipali fiħdan il-PN mtlew kien serti kalma il-maltempata, id-bassir ma setax mara aktar ħażin. Fil-Parlament, il-qasma fiħdan il-Partit Nazzjonalista kienet ovja. Għall-ewwel mozzjoni li preżenta Idrien Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni biex jitneħew is-sigħat tal-lifa għall-koppji omosesswali li jmorru jagħmlu trattament tal-IVF barra minn Malta, ma vvutawx minn tal-inqas 9 deputati tal-Partit Nazzjonalista. U kulħadd irid jagħmel id-deċiżjoni tiegħu u kulħadd irid jerfa' ir-responsabilità tal-konsekwenza tad-deċiżjoni tiegħu. Is-sena komplit bl-inkwiet għal Delija wara li b'deċiżjoni tiegħu stess, il-Partit Nazzjonalista b'mod uffiċjali sfaxxa l-koalizzjoni mal-Partit Demokratiku. Dan ifisser li b'dak li għamel Samin Buzuttil u kompla jagħmel Adrian Delija, il-Partit Nazzjonalista spiċċa b'żewġ deputati inqas fil-Parlament. Dan ifisser ukoll li kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat kien profetiku meta qal li l-koalizzjoni bejn il-Partit Demokratiku u l-Partit Nazzjonalista kienet koalizzjoni ta' konfużjoni. Skont il-Qorti Kostituzzjonali, żewġ deputati tal-PD huma effettivament kandidati u rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra, il-Partit Laburista kompla jiġġedded. Issa li Louis Grech ma kkontestax l-elezzjoni ġenerali saret elezzjoni biex jinħatar viċi Prim Ministru ġdid. Kampanja s-senti totalment mit-fieħ ta' time, differenza minn dak li seħħ fil-Partit Nazzjonalista. Kampanja b'differenzi mill-kampanji li kien hemm fiħdan il-PN fejn ikkontestaw għaliha tliet kandidati ta' stoffa. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern, il-Ministru tal-Affarijiet Ewropej u Gwaljanza Helena Dalli u l-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna. Chris Fern kiseb aktar minn 50% tal-voti. Il-Partit Laburista minkejja r-riżultat elettorali tajjeb ħafna ma naqas milli kritika lilu n-nifsu fejn ma kisibx suċċessi. L-ispiċir kbir kien il-fatt li kien hemm nuqqas ta' deputati n-nisa eletti fil-Parlament. U għalhekk inħolo il-programm lit. L-ewwel programm ta' xorta tiegħu f'pajjiżna intiż biex iħarreġ nisa anke permezz ta' mentors biex jidħlu fid-dinja politika. 70 mara beta medja da' 29 sena intgħażlu biex jipparteċipaw f'dan il-programm. Jiena ċerta li fis-snin li ġejjin ser inkunu qegħdin naraw anke l-kontribut tagħhom b'mod attiv ħafna fil-politika Maltija. U nħossni sodisfatta li bħala moviment irnexxielna narfu li teżisti sfida għaliex l-ammont ta' nisa fil-politika f'pajjiżna sfortunatament sallum il-ġurnata għadu wieħed baxx ħafna, imma m'għandniex hemm problema, qedna vera teżisti sfida u rridu nindirizzawha. Intant, fil-forum Żgħażagħ Laburisti wara r-riżenja ta' Dr. Alex Saliba minn President, inħatret l-ewwel President Mara tal-forum Żgħażagħ Laburisti. Naomi Kakija.